ġabru flus issa b'din il-kampanja l-nedej? Ifhem, l-aħħar li rajt ftit ilu, ftit inqas minn 40,000 fuq il-Go Get Funding, apparti xi donazzjonijiet oħra li nataw privatament kemm lili personali, kemm lill-familja tagħna, li-tzijiet tagħha l-oħra u lill-omma permezz ta' Revolut, jiġifieri once li issa nkunu nafu nippubblikaw anke s-somma totali għax anke ena esprimit il-wish li jtejn ukoll anke pereżempju hemm fondazzjoni tal-Brain Tumor Research u forsi xi ħaġa oħra jkun hemm ħafna aktar fondi. Ma nafux ovvjament kemm għad jitlax il-fund hija miftuħa sa l-aħħar ta' frar. U għandek xi mira partikolari? Ifhem, issa ċaħna jiena l-bidu vera bdejt btir li naqdu 5,000 għax jiena qed imqar xi ħaġa żgħira kemm ngħinhom jgħaddu dal-ewwel xahar. Sa dak iż-żmien ħarġu riżultati iktar fuq it-testijiet li jagħmlu li għandha bżonn bejn 6 u 9 xhur mill-inqas hemmhekk. Iridu jikru appartament viċin l-isptar fejn ħad tkun qiegħda tieħu treatment, ġifieri kull darba tkun viċin biex tmur l-isptar. Dan huwa sptar issa li qiegħda fih li huwa speċjalizzat il-UCLH Londra għax minn Great Ormond Street Hospital batwa f'dan l-isptar.